F'serata li saret fġieħ il-poeta nazzjonali Duncan Bsajla bit-tema l-innu Malti mit-sena Mana, il-President ta' Malta George Vella stqarri li l-innu Malti jibqa' innu li għaqadna u li joslaqda dan minkejja li għadda seklu minn fuq il-versi tiegħu u xi kliem jinħass antik jew ma jdoqx għal widnejna fl-epoka li qed ngħixu fiha. Il-President Vella rimarka li fil-qofol tiegħu l-innu Malti huwa talba li tfakkarna li aħna werrieta ta' tradizzjoni reliġjuża għażiża ħafna u li hi intrinsikament fundamentali fl-istorja u fil-kultura kollha ta' Malta u tal-Ewropa. Il-President irrimarka li l-kliem tal-innu Malti ukollu kemm hu semitiku imma mħaddem u mfassal fuq forma letterarja Latina u Taljana. George Vella insista li fl-iskejl u f'okkażjonijiet speċjali għandna nibqgħu nisimgħu jidwi l-innu Malti, simbolu tal-identità tagħna, għax bħala ċittadini għandna nożżu din l-identità, is-sovranità u l-istorja ta' pajjiżna kif espressi fil-lirika tal-innu nazzjonali. Is-serata kommemorattiva fġieħ il-Pojeta Nazzjonali fiċ-ċentenarju tal-innu Malti kienet organizzata minn Festivals Malta l-Kumitat Festi Nazzjonali u l-Akkademja tal-Malti taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta u s-Sinjura Vella.